Eżis ħbieb, merħba għal sensiela ta' episodji ġodda li ser jibdew jixxandru mir-Rescue Center tagħna. Dan huwa post li għamilna apposta għalikom fejn intom tkunu tistgħu tarawna nagħmlu xogħlijiet ta' restoration jew iktar minn hekk ta' upcycling u wkoll ta' kif nistgħu insebbħu l-ambjent tad-dar li għandna madwarna. Ovvjament kulħadd għandu l-gosti tiegħu, imma aħna ddeċidejna ovvjament li nuru x'tistgħu tagħmlu intom bil-ħiliet tagħkom billi tipprattikaw magħna iż-żeba u l-affarijiet l-oħrajn kollha li għandhom x'jaqsmu mal-upcycling. Mela, x'għandna hawnhekk? Hawnhekk dan huwa studio ġdid ħedemnieh apposta għal din is-sensiela ta' episodji li ġejjin. Mid-darba li ġejja illum ħankun qed nurikom xi ħaġa oħra infatti, imma hawnhekk warajja hawn dan is-setup. Dan is-setup fih jikkonsisti dawn huma bibien ta' kċina. Il-kċina kienet ta' hija u l-mara tiegħu iddeċidew li kellhom bżonn jagħmlu kċina ġdida biex ikunu jistgħu jkunu ftit iktar komdi, imma flok ramew il-bibien tawhom lilna biex aħna nkunu nistgħu nagħmlu użu minnhom. U x'għamilna żejjilna l-ħajt ta' warajna. Fil-fatt anke l-bibien huma mdendlin biċ-ċappetti stess li kellhom daw il-bibien qabel ma żarmat. Fil-fatt użajna lilhom biex dendilnihom mal-ħajt. Hawnhekk għandna żewġ xkafett li ġew donated lilna, waħda kienet injam u tajniha ftit brown wax biex tinqala ftit ukoll tiġi kemm jista' jkun viċin l-injam ieħor. U din l-iskaffa li kienet diġà misbuha żbajnija parecċi l-ħajt. Hawnhekk għandna biċċa minn bala vostra li użajniha f'episodji passati u dan il-vażun tal-ġiex żbajnihom parecċi il-ħajt biex kemm jista' jkun ma jkollniex ħafna kuluri, speċjalment meta aħna qed nużaw il-kuluri biex nagħmlu ir-restawr iż-żeba fuq l-amara waqt il-proċess tagħna. Hawn wara hawn dan il-ballun li konna ħdimnieh aħna minn ħabel, min ikun interessat jista' jgħidilna jibatilna messaġġ u kunu nistgħu nagħmlu episodju ta' kif jistgħu jsiru daw il-bralen u wkoll dawn iż-żewġ kotba li għamilniehom. Dan kien episodju għalih konna minnieh bħala episodju u dan ukoll konna minnieh waqt programm fuq it-televiżjoni. Għamilna l-qoxra ta' quddiem u l-qoxra ta' wara b'żewġ tekniċi differenti. Hawnhekk għandna ray stenciling u hawnhekk għandna decoupage. Mela, l-episodju tal-lum fuq ix-ħajkun sempliċi ħafna minn fejn ħanibdew. L-ewwel ħaġa li rridu nkunu nafu hija li nkunu nafu l-odda tagħna. L-odda tagħna x'inhuma? Mela, apparti il-pinjetzel u s-seba, hemm affarijiet oħrajn li rridu nżommu f'moħħna meta nibdew dan il-proċess. Tlaqna ħanurikom x'għandna bżonn. Tajjeb li tkunu tafu li dawn il-prodotti li nużaw aħna ma nitħallsux tar-riklam tagħhom. Mela, l-ewwel ħaġa li għandna bżonn hija ix-sugar soap jew inkella ħall abjad imħallat mal-bicarbonate of soda u ilma. Mela, x'jrid isir hawnhekk? Bażikament ma nużbar mill-ilma nitfgħu żewġ tappijiet minn dan u naħslu l-amara jew kull oġġett li jkollna bih qabel ma nibdew ix-xogħol propju. X'inhi r-raġuni li l-ewwel innatfu flok nixkatlaw, pereżempju, ir-raġuni hi li jkun hemm biċċiet tal-amara li huma xi ftit jew wisq antiki, allura ikunu rabbew ċertu tħaħen u ċertu tip ta' prodotti li bħal pleġo, sider, eccetera, li ma' żmien ikunu ġew assorbiti mill-injama. Allura meta qegħdin innatfu bix-sugar soap inkunu qegħdin ngħinu lil dik l-injama teħles minn dawn it-tħaħen. Speċjalment jekk inkunu ħanisbgħu b'xi kulur ċar ħafna jew abjad. Dan għaliex jista' jkollna xi tip ta' bleed through jgħidulu wara nisbgħu bl-abjad jibdew ħirġin ċertu tħaħen. Allura ċertu tbabar li jkunu
jew fuq l-aħmar jew fuq l-isfar jew fuq l-aħdar. Jiddependi x'tip ta' kulur nkunu ħanamlu, ovvjament, imma biex nevitaw dan kollu innatfu biex xukarsu. It-tieni ħaġa li għandna bżonn, mela nżommu dan qiegħed, nżommu hawn, tieni ħaġa hija bżonn xkatlatura ħafifa. Ikun hemm ċertu tip ta' mara li jkollha bżonn ħafna xkatlar, mhux biss ftit ma ħafna għax ikollha ħafna passati ta' żeba antika, speċjalment jekk iż-żeba tkun ta' żejt. Imma jekk naraw il-bibien u l-kxaxin li jkunu jistgħu jingħalqu, allura kemm nixkatlaw ħafif u nneħħu dik il-lega ta' żejt jew inkella ta' qamar oħra li tip ta' żeba oħra li kemm jista' jkun aħna ntuha ħafif biex iż-żeba ikollha ma xiex taqbad u żżomm u ovvjament ma' żmien ma jkollniex ħsara. Hemm nies li ma jagħmlux xkatlar biss jiena dejjem nissuġġerija anke jekk l-amara tkun ġdida, ovvjament għax amara ġdida ħafna drabi jkollha xi tip ta' sealer fuq għal jkun ileq. Kull ma rridu nagħmlu nagħtu dik in-naqra xkatlatura ħafifa biex fejn ikun ileq jiġi matt. Hemmhekk aħna nkunu ħloqna dik il-grip li għandna bżonn biex iż-żebba iżżomm. Mela, wara dan is-sandpaper, ovvjament għandna bżonn pniezel, jiena nħobb nuża pniezel ovali, imma ovvjament hemm iċ-ċatti, dawn huma pniezel kollha sintetiċi, ġifieri tajbin ukoll. Ma jagħmlux ħsara lill-ambjent, jitnatfu malajr biex innatfuh dejjem wara passata jekk inħallu l-għada m'għandniex għalfejn noqogħdu nużaw stretch kemm nasluhom ftit taħt l-ilma bi ftit sapun tal-platti. U mbagħad inħalluhom rashom hekk l-isfel biex l-ilma jqattar u ma jżommx mal-ħadida ta' fuq kif qed taraw li jiena diġà għamilt dan l-iżball. Allura hawnhekk ġej jidher li qiegħed jissaddad. Imma x-xara b'saħħitha allura ma jkollniex problemi. It-tielet ħaġa jew ir-raba' ħaġa li konna bżonn hija iż-żeba. Aħna fil-kastana nużaw iż-żeba Frenchik, iż-żeba Frenchik ħafna mir-ranges tagħha m'għandekx għalfejn tagħti primer u m'għandekx għalfejn tagħti sealer, allura it's ready to go. Wara li nkunu minna l-proċess tal-bidu kemm nisbaw inħallu ftit tal-ħin bejn passata oħra biex ovvjament meta nagħtu tieni passata ma nigirfux l-ewwel passata u meta nagħtu l-passati li għandna bżonn iż-żeba tkun lesta biex ovvjament tiġi użata. Ma ninsewx li l-ewwel jumejn ikunu deċisivi, il-żeba tkun ħafna delikata u fina għax ovvjament tkun għadha mimlija bl-ilma għax dawn il-prodotti huma kollha water-based mingħajr kimika u tajjeb li inħallu dawk it-3-4 ġimgħat qabel ma narmaw xi vetrina pereżempju jew nkella xi komodina fejn ġorru l-affarijiet il-ħin kollu fuqha għax faċli biex tingiref. Waqt dawn it-3-4 ġimgħat fejn aħna ngħidulu il-curing time. Curing time huwa fejn l-ilma ikun qed jevapora miż-żeba. U ż-żeba tiġi mbagħad completely sealed. X'għandna bżonn iktar? Għandna bżonn jekk inkunu ħanoħolqu xi tip ta' effett nistgħu nużaw il-waxes, f'dal każ jiena nħobb nuża ħafna il-browning wax, u mbagħad għall-uċuħ jekk naħsbu li għandna xi uċuħ bħal tal-kċina u tal-kamra tas-sodd eċċetera fejn l-oġġetti jista' jkun li jigirfu l-wiċċ, nistgħu nużaw sealer bħal dan li huwa it-Tough Top Coat. Dan huwa kompletament trasparenti, jinxef u ma jiġi assolutament jidher qatt. U nkunu qegħdin nużaw waqt l-episodji ta' din is-sensiela mir-Rescue Center. Ovvjament ħajkonna bżonn pniezel għal-wax, ħajkonna bżonn ċraret biex inneħħu l-eċċess tal-wax, konna bżonn xi tip ta' njam biex inħawdu u wkoll jekk inkunu ħanagħmlu xi tip ta' xogħol ieħor fejn jidħol ċertu stili nistgħu nużaw anke il-Fren Sheen. Dan jitħallat mal-finishing coat. U dan huwa il-prodott
imħallat kemm inħaltu ftit ieħor u joħloq l-effett li nixtiequ aħna. U mbagħad ovvjament hemm prodotti oħrajn li aħna nkunu qed nużaw minn żmien għal żmien bħal decoupage, bħal ray stenciling, bħal image transfer, jew stenciling biss waħdu. Dawn ħankunu qegħdin mbagħad nurruhom waqt l-episodji fejn nkunu qegħdin nużawhom. Ovvjament hemm bħal molds pereżempju, u ħafna tekniċi oħra li aħna forsi jkollna bżonn biex insebħu u nadattaw għall-istil li rridu noħolqu aħna. Tajjeb, mela, l-episodju tal-lum huwa konkluż, kien faċli ħafna tajjeb imma li tieħdu noti tal-affarijiet li jkollkom bżonn, ovvjament, meta tridu u meta tkunu komdi tistgħu tiġu iżżuruna u taraw x'għandkom bżonn, saqsuna l-mistoqsijiet li hemm bżonn, tistgħu issaqsuna taħt dan il-video. Tinsewx tagħmlu subscribe fuq il-YouTube channel tagħna li ovvjament jismu Rescoli by Carlo u dawn din hija sensiela ta' episodji minn Rescue Center. Tajjeb, tinsewx li aħna nkunu qegħdin nistennew risposti jew mistoqsijiet minn għandkom, pariri, suġġerimenti ta' x'nistgħu nagħmlu waqt din is-sensiela ta' episodji. Nisimgħu minn għandkom, nittaqgħu id-darba li ġej. Ta-ta!